Konferma li l-Unjoni Ewropea hi l-unika soluzzjoni li għatfadallu l-Gvern Malti biex jisalva l-Air Malta. Dan kif qed ikun irrappurtat li l-Gvern irid jagħti għajnuna ta' 290 miljun euro lill-Linja Nazzjonali tal-Ajru fuq medda ta' 5 snin. Talba bħal din normalment ma tkunx aċċettata mill-Kummissjoni Ewropea biex ikun hemm kompetizzjoni ġusta. Iżda bħalissa issir eċċezzjoni biex setturi bħat turiżmu u l-avjazzjoni ikunu mejjuna ħalli jilqgħu għall-isfidi li ġabet magħha l-pandemija. Fl-aħħar xhur l-impjegati tal-Air Malta kellhom iħallsu għan-nuqqas ta' kompetenza min-naħa tal-Gvern fosthom bitkeċċijiet u tnaqqis drastiku fil-pagi lill-piloti. Dan meta l-Gvern Laburista kien ilu snin jitfa' l-problemi tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru taħt it-tapit bi propaganda politika li taħab bil-verità. Issa inħarsu l-qoddim biex b'daw l-odda li għandna u l-flessibilità ġdida li għandna nassiguraw li l-airline taqleb u tibda taqla l-flus. U minkejja s-sagrifiċċji li qed jintalbu jagħmlu l-ħaddiema fi żmien meta l-Air Malta kienet taħt il-Ministru Konrad Mizzi, il-preżentatur fuq il-Midja Laburista Karl Stanjo Navarra kien impjegat bħala kelliem tal-Linja tal-Ajru paga ta' 40,000 euro. ċifra li hu stess kien ikkonferma ma' Net News meta kien mistoqsi f'April tas-sena li għaddiet. Bl-40,000 euro li qed titħalles kemm jissalfu f'sigħat. Però Karl, ġifieri u diffiċli jissarraf bħala. Biddilt tad-diska, biddilt tad-diska u xek. Ħadd wiġibni ma Karl. Kemm naqla jiena? 40,000 euro Karl. Kemm? 40,000. Mhux 90,000 bħal ma tajdu. Iġi qed tikkonferma li taq l-40,000. Fimtek. Qed tikkonferma li taq l-40,000 u xek. Matul l-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista fl-2010 l-Air Malta kienet diġà ngħatat għajnuna ta' 52 miljun euro minant il-Gvern blan li jsir ir-ristrutturar meħtieġ u fil-fatt dan il-proċess kien qed iħalli l-frott. Iżda d-direzzjoni li kienet inqabdet tħarbtet b'deċiżjonijiet żbaljati u li swew il-miljuni, deċiżjonijiet meħudin mill-Gvern Laburista wara l-2013.